a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem il-kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin tinaqdu magħna għal dawn il-mumenti li ħangħaddu ma' Ġesu f'din l-isbaħ talba, it-talba tal-Qudiesa. Din jew koll l-ewwel laqgħa tiegħi magħkom matul iż-żmien tar-Randan. U nixtieq li llum nirriflettu dwar, anke fid-dawn tal-kelma tal-Alla tal-lum, ir-rabta bejn it-tama u l-konverżjoni. Il-mixja tal-konverżjoni tagħna matul ir-Randan hija wkoll mixja ta' tama. Il-Qudiesa ħanoffriha wkoll għal paċi fid-dinja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem fuq salib. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Btjieba u ħniena mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott tal-emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġona. F'dak iż-żmien, il-kelma tal-mulej waslet il-Ġona u qallu: mur f'Ninwe il-belt il-kbira u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar. Trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu falla, nadew sawma u libsu l-ixkejjer mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħħa minn fuq il-mantal tiegħu, inkesa bix kora
u ntasab fuq l-irmiet. U ħarġu jxandru jgħidu f'Ninwe bid-digriet tas-sultan u tal-gbarat tiegħu la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet. Ħadd m'għandu jduq xejn u la jiraw u lanqas jixorbu ilma. U jinksew biex kejjer kemm il-bniedem u kemm l-annimali jgħidu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bidejh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisob xbieħ u jdur mill-korla mixawla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina u Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla flimkien. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni konni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi flimkien. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Oħloq fija o Alla qalb safja u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minnu l-ispirti qaddis tiegħek flimkien. Maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Għax lilek ma joġbukx is-sagrifiċċju, nofrilek vittma maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi o Alla huwa qalb niedma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla flimkien. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Erġgħu duru lejja, qalbkom kollha jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: Nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaqq, is-sultana tan-nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaqq in-nies ta' Ninwe qatt iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ninsabu fil-ġublew tat-tama u il-mixja tagħna matul dan ir-randan, dil-mixja ta' konverżjoni hija wkoll mixja ta' tama. Smajna dan ir-rakkont partikolari ħafna llum fl-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Ġona li ma kienx imur biex jikkonverti biex jgħin lin-nies ta' Ninwe jersqu lejn Alla. Ma rridx imur għamel ħafna reżistenza, prova jaħrab il-bogħod minn Alla, anzi jmur f'direzzjoni opposta. Imma mbagħad kif ngħidu bil-Malti bis-sewwa jew bid-newwa wasal Ninwe. U Ġona li jismu jfisser ħamiema,
beda ixandar aħbar ta' konverżjoni. Beda ġurnata mixi xandar u jgħid 40 jum ieħor u Ninwe ssir ħerba. Interessanti ħafna il-kobor ta' dil-belt. Jgħidilna li kienet belt kbira l-aħħar trid 3 ijiem biex timxiha. Bejn 40 u 50 sena ilu sabu il-fdalijiet tal-pedament tas-swar ta' Ninwe. Ninwe belt li tinsab fejn illum hemm l-Iraq. U tassew sabu li il-perimetru mela id-dawra tas-swar ta' dil-belt kienet twila 12 kilometru. Mhux ċajta, kienet belt kbira. U Ġona qiegħed ixandar din l-aħbar ta' konverżjoni f'din il-belt. Interessanti ħafna ninnutaw il-kelma li juża l-awtur, in-nies ta' Ninwe emmnu falla, se daw kienu pagani, imma emmnu falla. U dal-verb emmnu bil-ludi huwa l-istess verb li jintuża fil-ktib tal-Ġenesi biex jiddeskrivi dak li għamel Abram. Abram li huwa missierna fil-fidi. Abram emmen dak li Alla kien qed jitlob minnu. U daw in-nies ukoll pagani emmnu falla, nedew sawma, għexu mela għamlu esperjenza ta' konverżjoni. Anki s-sultan tagħhom, il-belt kollha, saħansitra anki jgħid li anki il-bejjem u l-annimali u l-mereħliet kellhom isumu wkoll, ma kellhomx jiraw, laqqas ixorbu ilma. Da biex jurina mhux għax l-annimali għandhom bżonn is-sawm, jew l-annimali għandhom bżonn il-konverżjoni, imma biex juri il-belt kollha kemm kulħadd kien ħanejtek f'din l-esperjenza ta' konverżjoni, kieku bl-Ingliż ngħidu conversion mode, kulħadd. Dan huwa sinjal għalina wkoll aħna qegħdin f'dan il-vjaġġ tagħna, dal-pellegrinaġġ tagħna tar-Randan, u l-mulej issejjaħ lil kull wieħed u waħda minna biex aħna tassew nagħmlu din l-esperjenza. Il-konverżjoni li hija akkumpanjata mit-talb tagħna, mill-penitenza tagħna, mill-karità tagħna hija esperjenza sabiħa għaliex ir-Randan huwa żmien sabiħ, ir-Randan huwa bħal rebbija għar-ruħ. Daqt nibdew ir-rebbija minn hawn ftit tal-jiem oħra u ir-Randan huwa tassew bħal rebbija għar-ruħ tagħna fejn aħna inqumu mill-ġdid. Niskopru mill-ġdid b'iktar intensità il-ħajja tagħna ma' Ġesu, il-ħajja mal-mulej. U Ġesu illum fis-silta li għadna kemm xandarna tal-Evanġelju propju qiegħed jikkritika lin-nies ta' żmienu. Nisel ħażin qed jgħid, nisel ħażin, iridu sinjal. Meta s-sinjal kien diġà qudiemhom, Ġesu innifsu. Ġesu jiġi u jkellimna, Ġesu iwassilna l-kelma tiegħu kull jum b'mod regolari, ikellmek fil-qalb tiegħek. U waraw x'qal Ġesu. Immebda sinjal ma jingħata lill-poplu ta' żmienu li fis-sinjal ta' Ġona. Naturalment ir-rabta hija ċara bejn dak li smajna llum fl-Evanġelju dak li hemm fl-ewwel qari. Innutaw l-isem ta' Ġesu jfisser Alla isalva. Ġona kif diġà għedna ismu jfisser bil-ludi ħamiema u jsemma wkoll Salamun għax is-sultana tan-nofsinhar ir-reġina ta' Xeba ġiet mill-bogħod biex tisma' l-erf ta' Salamun u Salamun ismu ifisser sliem. Il-mulej huwa sliem tagħna. Il-mulej huwa is-salvazzjoni tagħna. Irrifletti ftit ukoll int li qed tismani ejt imma dan ir-Randan ta' din is-sena kif ħanejxu? Staqsi ftit lilek innifsek, il-mulej x'irid minni din is-sena? Il-mulej irid il-qalb tagħna. U ipprova wkoll identifika ħaġa waħda jew tnejn li tħoss il-mulej irid minnek din is-sena f'dan ir-Randan. Biex dan ir-Randan ikun għalik ukoll mixja ta' konverżjoni, mixja wkoll fejn nikbru fit-tama tagħna fil-mulej. Il-mulej jkun qed jitlob minnek dak id-dettall, dik il-ħaġa li hemm bżonn tgħix biex dan ir-Randan iħalli effett fik għax jiswa li jiġi ir-Randan jibda jgħaddi daw il-ġimgħat u jintemm u int tibqa' l-istess.
u jien nibqa' l-istess. Ir-randan għan-nisrani huwa kif għedna rebbija għar-ruħ. Ir-randan huwa mixja sabiħa ta' konverżjoni. Jalla aħna wkoll inħallu l-kliem tas-salm li tlabna llum jidwi ġewwa qalbna. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Kemmu kliem sabiħ dan, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix o Alla. Tirrealizza int li dil-qalb hija qalbek? Kuti eżis, fir-randan Alla jistedinna biex induru lejh b'qalb nidma, għax hu ħanin u twajjeb ma' kull min isejjaħlu. Nerfgħu lejh dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li nitolbuh bl-umiltà u ngħidulu mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Nitolbu għall-Knisja għalina l-insara kollha biex kull fejn inkunu, ninsabu fejn insabu, nagħmlu dil-mixja ta' konverżjoni li jew wkoll mixja ta' tama. Nitolbu mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja biex kull taħdidiet għal paċi li jsiru ikollhom il-frott mixtieq. Nitolbu mulej biex il-mexxejja tal-ġnus jarfu iradbu ir-rasibsa tagħhom u jfittxu mhux it-triq tal-vjolenza jew tas-supervja imma t-triq tal-vera paċi. Nitolbu mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Għal politiċi fid-dinja kollha biex iħossu l-bżonn li jwarbu kull tentazzjoni ta' qawwa u gburija u jikkonvertu bl-għajnuna tal-kelma li għandha tmexxi l-għażliet tagħhom. Nitolbu mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Għal min jgħix fid-dnub huwa skjaf tal-ħażen biex jifhem li l-qawwa ta' Kristu tista' tirbaħ u tbiddlu fi bniedem ġdid. Nitolbu mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Nitolbu għal Papa Franġisku biex int mulej tkompli tgħinu huwa u jirkupra saħħtu. Nitolbu għalih b'mod speċjali għaliex għada jaħbad it-12 il-anniversarju minn meta ġie magħżul bħala Papa. Nitolbu mulej qawwi l-ħajja tal-poplu mifdi minn Kristu. Ftakar mulej fl-imħabba u tjieba tiegħek għax il-ħniena tiegħek qibla tarf. Eħles il-poplu tiegħek minn kull ħażen u għatih qalb niedma f'dan iż-żmien ta' grazzja u konverżjoni bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-frott li inti tajtna mulej aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek. Bħalma inti bdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel
li jkunu għalina ta' fejqan għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li nroddulek ħajr, mulej missier qaddis, għaliex int kollok tjieba u ħnina u ma tedix tħeġġiġna għal ħajja ħjar. Twedna bla qiegħda l-maħfra tiegħek u tistieden il-midinbin biex jafdaw biss fit-tjieba tiegħek. Int ma tbijgħetx minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna int irbat miegħek il-bnedmin kollha b'rabta hekk qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajdan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lil poplu tiegħek u jdur lejk. Għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwab fina ħajkun ta' servizz għall-bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin dan l-emil tiegħek ta' ħnina inroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. O Alla, insa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk li dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Aziz Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll ulidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Aziz li hu waħdu il-ġust, talilu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratt il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerket fuq is-salib, ħal-kalċi mimli mbit, reġa' ratt il-ħajr taħli l-ħbieb u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinjax, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu. Nofrulek o Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. O missier l-aktar ħanin, fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fehma waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu. Ejna nħejju il-miġġa ta' saltnatek
sa ma tasal is-sija li nidru qudiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema mal-Verġni Mqazza Marija, ma' żewġa San Ġusepp u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħniena tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taqsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna staqabnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, it-tama tagħna, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int qatt ma tieqaf titmana o Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddis li tagħtina iġibilna l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nirroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtunina. Ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelimet jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna. Eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nofu dar-Rużarju għal paċi fid-dinja. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlab għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu baħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja u ħlowwa ta' matana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-femijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erbieħ kollha tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Għajnuna tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba.
itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana ta' Rużarju mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-familja, itlob għalina, Sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għatilina għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ l-urus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.